Keith Schembri, Jorgen Fenech u 3 uffiċjali tal-gvern bdew jiffaċċew akkużi relatati ma' xogħol fantasma li kien ingħata Melvin Teuma, il-middleman fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Melvin Teuma kien qalu stess lill-pulizija u anke fil-qorti li kien ingħata impjieg minn Keith Schembri u għamel żmien jitħallas mingħajr ma kien jersaq lejn il-post tax-xogħol. Ix-xogħol li kellu jkun mal-kumpanija tal-Gvern Housing Maintenance and Embellishment Co Limited, job li kien ingħatalu 5 xhur qabel seħħ id-delitt. Madankollu lanqas l-istess Melvin Teuma ma kien jaf eżatt fiex kien jikkonsisti dan ix-xogħol li ma xogħol skont ma xetu stess fil-qorti lanqas biss riedu u lanqas kienu li talbu. Jorgen Fenech u Keith Schembri deru l-qorti flimkien ma' Sandro Kraus, l-ex kap tal-Customer Care fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Anthony Mario Ellul, l-ex segretarju privat tal-Ministeru tal-Familja u Anthony Muscat, l-ex CEO ta' din il-kumpanija tal-Gvern, huma kollha wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjubin kontrihom. L-avukati difensuri talbu kopja ta' dokumenti partikolari fejn qalu li jridu jaraw ir-rekords tal-inkjesta maġisterjali u ma jridux li jinstamaw ix-xhieda. Il-Maġistrat Monika Vella fil-fatt qalet li ma kinitx se tisma' xhieda għax l-akkużati għandhom dritti li l-ewwel ikollhom aċċess għar-rekords tal-inkjesta. Għal Keith Schembri deru l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo, l-avukati Charles Melċieqa, Marion Camilleri u Gianluca Caruana Carin deru għal Jorgen Fenech. L-avukat Michael Xrieħa der għal Sandro Kraus u għal Muscat der l-avukat Stefano Filletti, għal Ellul der l-avukat Vincent Mikallef. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Nicolas Vella.